Minn ħofra fil-blat għal roqa ħadra li fiha terġa' tinbet il-ħajja. Tal-mitħna bejn l-imqabba u l-qrendi, barriera li għal snin twal kienet saret miżbla legali, qed tinbidel f'park naturali għat-tfal u l-familji. Minn dan is-sit mifrux fuq medda ta' madwar 7,000 metru kwadru, inġabru mal-20,000 metru kubu ta' skar tal-kostruzzjoni. Issa, minn flok it-terrapin, se jitwaħlu 300 siġra u aktar minn 3,200 arbuxel. Il-park mhux se jkun wieħed tradizzjonali. Il-lob se jitħallat man-natura b'żoni mibnija minn materjal naturali, spazji għall-esplorazzjoni u installazzjoni interattiva li tagħti ken għan-naħal u insetti oħra. Se jkun hemm ukoll dog park, rokna għall-qari, mejda tal-ping pong u elementi maħsuba biex iqanqlu l-kurżità u l-immaġinazzjoni tat-tfal. Hawnhekk ninsabu ġewwa l-imqabba Park tal-Mitna fejn art flow DZ li kienet tintuża bħala barriera qed tiġi riġenerata ġewwa park. Taħt l-art inbena ġibjun biex jilqa' l-ilma tax-xita li mbagħad jerġa' jintuża għat-tisqija tas-siġar u l-arbuxelli li qed jitwaħħlu fil-park. Waqt żjara fuq il-post, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li l-proġett qed jagħti ħajja ġdida lill-art li kienet ilha snin mitluqa permezz ta' park sostenibbli. Ridna wkoll indaħħlu varjetà sħiħa ta' pjanti biex inkunu qegħdin nippromovu l-biodiversità. L-antana hawnhekk huwa li t-tfal ikunu qegħdin jitalmu iktar dwar in-natura, dwar il-biodiversità u dak kollu li jagħmel l-ambjent tagħna ħafna iktar rik. Dr. Dalli temmet tgħid li f'tal-mitħna barriera li darba kienet ferita fil-pajsaġġ Malti, issa qed tinbidel fi spazju fejn it-tfal jistgħu jikbru qrib in-natura u f'ambjent b'saħħtu. Il-proġett qed isir b'investiment ta' madwar 2 miljun euro u bl-appoġġ tal-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali.